Nilqawkom għas-sessjonijiet ta' nofsinhar, nistieden il-Dr. Emanuel Mifsud biex jintroduċi il-films tiegħu. L-aħħar intervent ċinematografiku se jiffoka fuq iċ-ċinema infisha. Iċ-ċinema minix esperta ċinema, ma tosserva ftit għandha tendenza xi kultant narċissistika li titkellem ħafna fuq anfisha u tieħu gost tiffoka fuq anfisha bħala ċinema. Hemm diversi films li jitrattaw iċ-ċinema anfisha u diversi films li joffrulna xeni li jseħħu ġo teatru taċ-ċinema. U kodet naħseb li dan sa ċertu punt huwa paralleli anke ma dak li jagħmlu ħafna kittieba li jitkellmu fuqhom infushom skużawni bħala kittieba. Mamo jagħmilha wkoll dalgħodu Adrian u kien hemm xi ħadd ieħor irrefera għal tendenza ta' Mamo illi jiġbed saqajn il-kittieba ta' żmienu li fl-aħħar mill-aħħar ikun qiegħed jiġbed anke saqajh stess. U hemm din is-silta qasira ħafna fejn Mamo qiegħed jirrakkonta xi ħaġa aħna rajniha fl-intervent ta' qabel il-wasla tal-vapur lejn New York, attwalment hu jitkellem fuq it-tluq lejn New York minn Pariġi, minn Franza. U jgħid hekk, dawn kollha sejrin għall-art tax-xogħol u l-fortuna. Il-vapur beda jaqta' l-quddiem fuq mewġ mill-isbaħ. Mixja tal-vapur fuq mewġ li qatt pinġija tal-veduta naturali tixtieq li jinqala xi rumanzier Malti ieħor biex jirtokka b'dak il-kliem sabiħ ta' kienet tiela x-xemx ħelu minn fuq xifer l-orizzont għas-sema kaħlani lewn għajnejn iżrieraq. U ċfufu sigarelli, intant inkomplu, u mbagħad ikompli bil-rakkont tiegħu lejn Ellis Island. Se naraw sensillit osra minn films differenti. L-ewwel film li se naraw biċċa minnu huwa il-film ta' Michael Radford 1994 Il-Postino, hemm mument fejn in-nies ta' din il-gżira żgħira jaraw dan il-dokumentarju dwar il-wasla ta' Neruda. Imbagħad hemm silta oħra minn Amarcord Fellini għal darb'oħra 1973. Naraw silta żgħira oħra minn Ivitelloni kif rajna fil-bidu u fl-aħħar silta qasira ħafna minn film inkredibilment ħelu tal-reġista Ċekoslovak Jerzy Menzel mill-1985 jekk li sew il-film jismu Our Little Sweet Town li wkoll jieħu xena fejn jiffoka fuq xi ħadd illi jmur jara film iċ-ċinema. Stazione Termini. Una folla di facinorosi ha turbato il quotidiano via vai frettoloso dei viaggiatori che ogni giorno affollano le pensiline dei binari. I disturbatori della pubblica quiete non sono né ubriaconi in vena di schiamazzi, né le solite teste calde che oggigiorno protestano ormai per sport. Sono intellettuali, scrittori, giornalisti. Perché si sono riuniti urlando alla stazione tanto da scomodare agenti e carabinieri? Con l'arrivo del treno è svelato l'arcano. Scende infatti alla stazione di Roma Pablo Neruda, poeta cileno noto in tutto il mondo per le sue poesie e per le sue idee comuniste, che gli hanno procurato non pochi guai, ultimo l'esilio dalla sua patria. Il poeta sembra essere molto amato in Italia e a giudicare dalla passione che questa bella donna mette nell'abbracciarlo, non solo per le sue doti morali. Le donne vanno pazze per le sue poesie, forse perché Pablo Neruda scrive versi d'amore, che si sa è l'argomento preferito dal sensibile animo femminile. Ma torniamo ai nostri facinorosi.
Il nostro ministro dell'Interno ha prontamente raccolto la loro protesta sospendendo il provvedimento di espulsione di Neruda richiesto dal governo cileno. Il poeta potrà così rimanere in Italia ospitato in una piccola e meravigliosa isola di fronte alle nostre coste. E anche se non potrà allontanarsi senza l'autorizzazione della polizia locale, la bellezza del luogo gli renderà l'esilio meno duro. Mare, sole, natura bene e gente semplice ma ospitante. Il poeta non potrà che avere un buon ricordo dell'Italia e del suo governo, che gli ha dato la possibilità di soggiornare in un luogo che gli ricorderà la sua terra. E questa accogliente casetta attuffata nella natura non potrà che farlo sentire come a casa propria. Era sola. Era lì, davanti a me. Cambiavo posto. Cambiavo ancora posto. Cambiavo ancora. E finalmente... Cosa cerchi? Lì ci sono due posti, guarda, lì. Scusi. Vieni qui. Stai bene qui? Sì, Ci vedi bene? sì, sì. Oh, che bel frigorifero. Ce lo faremo anche noi. Che carino. Cerchi le sigarette? Grazie. I cerini ce l'ho io. Lo sai che papà ti vuol bene? La mamma stamattina mi ha chiamato. Sandra, vieni un po' qui. Io sono andata lì e mi ha detto che papà vuol fare la sopraelevazione. Però noi dobbiamo fare finta di non sapere niente. Certo. Un po' di fuoco, per favore. Grazie. Prego. Così staremo tutti insieme. Come? Così potremo stare tutti insieme, no? Ma certo. Prego di non crederlo, mia cara. Sì? Dovrei fidarmi delle tue parole, allora. Ho sempre sospettato di provocato. Bill mi aveva detto. Che bravi, eh? Sì, tanto. Pardon. Grazie. Sandra, scusa un momento. Cosa? Vengo subito, tienimi il posto, eh. Stai poco bene? No, sto benissimo, vengo subito. Takhle hraje přece vyplačenější než všetkým. Ale pane,
Dobrá, jen legrace. Já jsem vynašel chytřejší hru. Chcete vědět jakou? Co si tak zahrát na lidi, jak jedou v neděli k vodě. Ale jak pak pojedou ty lidi k vodě? Nistieden Lara Mericilja li se titkellem dwar it-tip uman ta' mamu taħdita bbażata fuq riċerka li qed tagħmel bħalissa fost l-oħrajn. Mela, il-wireless nar tajjeb, kif tistgħu taraw mit-titlu jien ħan nitkellem dwar it-tip uman, dwar il-karattri ta' mama, karattri jew karattru. Niddiskutu aktar tajt. Mela, min huma l-karattri? Meta wieħed jaqra romanz ma l-ewwel jintuna kemm ir-romanz huwa mfawwar bil-karattri differenti li huma distinti fl-irwolijiet sempliċi tagħhom kif tistgħu taraw Bertu nanni vuċi sabiħa, Kalanċ nagħmel il-bigilla, Ġan Nicole insew is-srieda iż-żwiemel u nġizz il-klieb, eċetera. U bħal dawn hemm oħrajn. Iżda fl-istess waqt minkejja din id-distinzjoni fl-irwol tagħhom għandhom identità kemm xejn simili. U dan għaliex huma provinċjali, uħut minnhom huma membri tal-klassi l-baxxa ngħid uħud għax hemm oħrajn li jagħmlu parti mill-klassi l-għolja li mbagħad sintendi jiżżufjettaw bihom u jisfruttawhom ukoll. Huma goffi fl-attitudnijiet ġellieda anke minn diskorshom u jużaw diskors sempliċi u dialettali wkoll kif issemmew qabel. Għandkom eżempju hawnhekk li tistgħu taqraw ukoll li minnu joħroġ il-ħsus ta' dawn in-nisa Maltin li qegħdin ġewwa l-Amerika li bħal donhom qegħdin jinsinwaw li u jiffantasizzaw li jekk ikollhom raġel Amerikan dan ikun jista' jtihom il-laħam u l-bajt. Li b'kuntrast ma' dak li jista' jagħtihom raġel Malti li donhom ma jistax. Hawnhekk hawn lista sintendi mhux il-karattri kollha. Użajt ftit minnhom fejn tistgħu taraw il-xelta vasta ta' karattri fosthom l-immigranti, spjun, arajjes, ġenituri, mara tad-dar, ġellieda, sindikajri ta' klassi l-għolja, ħaddiema u nies b'karriera wkoll li hemm taħlita vasta ma fl-istess ħin uħud minnhom bħal dawn l-immigranti, l-ispjun, l-arajjes li tista' tiġborhom f'karattru wieħed li kif għadtilkom nitkellmu iktar tajt. Il-fatt li mama huwa kittib satiriku ma jistax jonqos li fir-romanz hemm il-kundanna parodika tal-karattru. Din tidher għaliex il-ġemma provinċjali tant tinsab aljenata fl-ambjent superstizzjuż u provinċjali Malti li anke meta mbagħad imur l-Amerika dan iġorha miegħu wkoll. U fl-eżempji ta' hawnhekk, fl-eżempju pjuttost twil, tindunaw l-element superstizzjuż fejn isemmi għaliex ikun hemm min donnu ħajtihom xogħol iridu jirringrazzjaw u dan jagħmlu u jibdew isemmu sintendi l-erwieħ tal-birgatorju, anke tistgħu taraw ukoll anke l-kliem li jissemmew qabel ukoll. U mbagħad il-isu ringrazzjament tagħhom lejn min se jagħtihom ix-xogħol u min jgħid li ħajjagħmel qudies, min jgħid li ħajjgħid il-kredu, min ma jaqbilx u hemm oħrajn li ma jaqblux għalax baqa' jġor miegħu fejn jgħid fl-argument jien ma nagħmilx għax tal-qampina meta ma kellix ma ġibulix bieret, kelli nikel ġidre. Jiġifieri alla volja mar l-Amerika dan xorta waħda baqa' iżomm mal-prinċipju tiegħu li ma jagħmilx taqnib. It-tip uman għalfejn huwa tip uman. Il-fatt li l-karattri huma varjabbilment stereotipati huma jirrepreżentaw tipi ġenerali tal-umanità u bekk jikkreaw kategoriji fissi ta' realtà Maltija. Dan it-tip hu kreat bid-difetti umani li jinkludu l-imġiba, il-mossi tagħhom ir-reazzjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar huma suġġett għall-umorizmu. Dan jista' jidher mod ċar f'dan l-eżempju li għalija ma nafx
jekkux għall-oħrajn ukoll, għalikom ukoll, l-iktar li laqatli, il-ġirja ta' Girgor, il-fatt li rrid jiqpa il-festa minkejja twissijiet li kellu, però ġralu li kellu jiġri ġirja mhux tas-soltu fejn jolqot il-kulħadd u minna wkoll tistgħu tindunaw kemm l-attitudni ta' Girgor li irid ipattija lil min qed jgħaddi l-kummenti bħal oj bil-mod ħej għax laqatlu l-mara. Irid ipattijielu, imma fl-istess ħin il-fatt li qed jiġri kontra l-ħin għax da ħajitlaq il-vapur, ma jistax. Allura jgħid li ma jistax jieħu sodisfazzjon u tkompli tur il-karattru ġelli li jrid jieħu sodisfazzjon f'kull ma jagħmel. Id-deskrizzjonijiet fiżiċi. Fl-istudju tiegħi jiena propjament qed nagħti titwila lejn in-novelli ta' Ġwan Mamo. U waħda mill-iktar nisa ngħid ħaġa li laqtitni huma l-deskrizzjonijiet fiżiċi li jagħmel Mamo u l-istess jidher fir-romanz. Hija l-iktar parti li tolqotni għaliex għandu tendenza li mhux biss jirnexxielu jikxef id-difetti imma ikabbarhom. U apparti minn hekk ixebbaħhom ukoll ma' li fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu dwar in-nies, imma għali tant għandhom karatteristiċi ta' barra minn hawn li ixebbaħhom annimali u fl-eżempju ta' qabel ta' Girgor ixebbaħ il-ġirja tiegħu ma' żiemel u anke ma' fenek. Dawn l-esaġerazzjonijiet jiġu wkoll imżejna b'elementi akustiċi li bekk il-qarrija mhux biss jaqraw imma jimmaġinaw ix-xena bil-ħsejjes b'kollox. Bekk ir-romanz jikseb dik li tista' tissejjaħ animazzjoni viżiva akustika. Bħal eżempju, jekk taraw l-aħħar eżempju li hawn taħt għandkom pum, daqqa ta' pum fuq imnieħer l-anġasa, b'kull rispett minn forsi għandhom nieħru naqra kbir. Imnieħru għamel ċlaq. Għandkom hemm l-idea tal-ħoss li inti timmaġna u tissimgħu wkoll waqt li taqra. U apparti minn hekk, il-fatt li qed taqabbel dan l-imnieħer mal-anġasa tibda timmaġna dan l-imnieħer allura mad-daqqa ta' pont jagħmel ħoss ta' ċlaq. Bħalma diġà semmejt il-karti ta' Mamo huma tip li ma jidirx biss mill-karatteristiċi simili huma għandhom, iżda tidher ukoll meta l-ismijiet jitpoġġew fil-plural bħal Ġannikolijiet, Girgorijiet, Kalanġijiet u Ġannikolijiet. U bekk b'dan il-mod il-karattru jkun qed ikun hemm varjanti tal-istess isem. Dan jidher ukoll fin-novella, waħda min-novelli li qed nanalizza jiena, Nikol ukoll tas-Siġġiewi fil-Miter tal-Bombi, fejn lill-karattri jsejħilhom Nikolijiet u Kolijiet. Sintendi b'konnessjoni mal-patrun tar-raħal tas-Siġġiewi San Nikola. L-aħħar parti li nixtieq nitkellem fuq li hija parti li semma wkoll Clifford qabli, l-antipatija u s-simpatija. Inħoss li l-relazzjoni hemm relazzjoni tista' tinbena bejn il-karattri u l-qarrejja. Mhux neċessarjament li wieħed ixebbaħ lilu nnifsu mal-karattri, għalkemm kultant tagħmel xi farsa u tibda tħossok wieħed mill-karattri fir-romanz. Madankollu inħoss li relazzjoni ir-relazzjoni li tinħoloq bejn il-karattri u l-qarrija hija waħda vasta. Hemm min forsi jitħassar il-karattri għaliex jagħmlu ċċati. U forsi ma kellhomx min jigwidhom daqshekk. Fatti fil-bidu ta' romanz meta dawn imorru biex jaraw jgħidu l-kapaċitajiet tagħhom biex jaraw jekk jistgħux imorru l-Amerika, l-avukat li jkun hemm u notar jibda moħħhom biss fil-flus li ħajaqalaw, ġifieri mhux neċessarjament qed jaraw il-kapaċitajiet tagħhom. Ġifieri probabbilment li ma kellhomx min jigwidhom. Apparti minn hekk, hemm min ukoll ikollu sens antipatija għaliex għax ma jsibx l-ebda konnessjoni miegħu mal-karattri, allura pjuttost jaqra, jitħaq u jieqaf hemm. Però punt importanti huwa li
ikun hemm min jaqra ir-romanz u jissimpatizza waqt li ikollu ċertu antipatija lejn il-karattri. Imma fl-istess ħin, is-sitwazzjonijiet serji li jinsabu fihom huma ġibek xi ftit jew naħseb konxju li kemm nerġa' mmur għall-punt li qatt qabel kemm dawn ma kellhomx min jurihom. Fl-aħħar mill-aħħar sitwazzjonijiet sempliċi u banali li għalihom huma diffiċli u serji, tkun faċli għal kittib satiriku bħal mama biex jalaq ir-romanz bitmiem redikolu daqskemm traġiku. Punt li nixtieq insemmi, dan ġrat jien nagħlem fi skola primarja u ma nafx jew kombinazzjoni x'aktarx. Issemmit dal-għodu wkoll tal-pastizzi l-sitwazzjoni tal-festa u kelli tifel partikolari wara it-talba ta' filgħodu fejn dan fettillu u ftit imqarqaġ ġifieri, imma dan fettillu filgħodu wara t-talba jagħbad ikanta tal-pastizzi sħanu tajbin u f'daqqa waħda l-klassi kollha titħaq. B'infaq titħaq ġifieri u mixin u nara fi-iskola tal-Knisja u s-sorb titħares li blik raqħisni jiena għattilhom xi ħaġa minn dan. Però interessanti il-fatt li kombinazzjoni, sintendi ma kienx jaf ma tilħat li kontet naqra dar romanz u naf żgur daw kull m'għandhom 7 snin ġifieri żgur ma jafx biġwan mamu. Però fqajt nitħaq għaliex ftakkart f'dan ir-romanz li issa ħireġ naħseb minn widnejja u minkejja żmien id-distak li hemm fi żminijiet huma taqbiliet u kanzunetti għax beda jkantaw infatti. Żgħar li għadhom xi ftit jew jissemmew sal-lum. Grazzi. X'ta ngħid grazzi Dr. Bernard Mikallef tas-support tiegħu u Dr. Adrian Grima wkoll. Grazzi Lara Maricilja. Nistieden issa l-Dr. Bernard Mikallef biex jippreżenta l-taħdita tiegħu fejn in-naratur ta' mamu ma jirrakkuntax. Jekk ir-rakkont satiriku jippreferi ir-rebħa tal-bluwa u l-eċessività minn flok avvanz fil-plott, kif jargumenta John Clark, l-inċentiv għall-qari tiegħu mhuwiex bidla kruċjali fiċ-ċirkustanzi iżda metodu pervers u abbużiv ta' rakkuntar. Aktar milli ġarrab svolġiment narrattiv il-qarrej ta' satira jħossu bħalli kieku qiegħed jattendi għal spettaklu burlesk li waqtu jrid jiddistingwi mill-platea u min jeddu bejn karattri boloħ tassew u attur wieħed fosthom, in-narratur, li qiegħed ikompli mal-bluwa u mal-vizzji tagħhom biex jiżvela id-den superjuri tiegħu, imqar bl-eċċessività burleska. Daqskemm ħoloq karattri memorabbli ma ħoloq dan it-tip ta' narratur straordinarju fil-letteratura tagħna. Moni bl-aħħar żviluppi ta' xjenza u tal-arti aġġornat bl-aħbarijiet lokali u barranin u familjari ma' reġistri diskursivi u letterari. Mitħla saħansitra ta' sorsi klassiċi kif xieħed il-proverbju ta' Juvenal ikkwotat fl-ewwel paġna tar-romanz. Dan l-arfin kolt madana kollu iservih l-aktar biex waqqaf il-progress tar-rakkont b'inverżjonijiet ironiċi. Ta' dak li jkun għadu kemm stqar, jew biex jirrakkonta b'konvinzjoni żebliħa avvenimenti foloz mistħajla mill-karattri. Strateġiji narrattivi li jġbdu l-attenzjoni lejn il-metodu ta' rakkuntar aktar mill-kontenut irrakkuntat. Fl-ewwel paġna stess ngħidu aħna, in-narratur jinterrompi r-rakkont biex josserva kif il-proverbju klassiku ta' Juvenal wara kollox, men sana in corpore sano, id-den qawwi jinsab f'ġisem qawwi, inġib minnu fih fix-xejn, minn Bertu Fenek, raġel jarmi s-saħħa iżda b'moħħ ta' wiża. B'mod simili, l-erf tal-aqwa detectives, professuri u inventuri fl-Amerika jinġib fix-xejn, ripetutament mill-qagħda psikoloġikament u kulturalment staġnata ta' uliet in-nanna. Tant li lejn tmiem ir-romanz din il-qagħda irrimedjabbli telicita konvinzjoni ironika oħra minn narratur, il-persważjoni tiegħu li l-injoranza Maltija ħanikwota għandha qawwa daqs il-erf. In-narratur satiriku jiżvija kontinwament mid-dan huma, jiġifieri it-taħlil tad-dilemma minsuġa fil-plott biex kun jista' jtawwa l-istat ta' kriżi li mingħajru it-teatralità satirika ikollha tieqaf.
Il-pleonazmi, platitudnijiet, il-beżat superstizjużi u xejriet deplorabbli oħra tal-provinċjaliżmu Malti jiġu adottati b'ċertezza żufjattuża minn narratur li jinterrompi l-iżvolġiment narrattiv kemm il-darba biex jinkorpora l-preġudizzji fanatiċi tal-vittmi tiegħu fil-metodu ta' rakkuntar. Din it-teatralità burleska taf taffaxxinana lilna l-qarrejja sal-punt li taljenana mill-proġettiment ineffettiv tal-plott. Jiġifieri mingħajr ma narfu minnu fih li qegħdin ningħataw esperjenza differenti għal kollox minn żvilupp ta' ċirkustanzi irrakkuntati. Connery u Comp jiddefinixxu r-rakkont satiriku bħala spettaklu kaotiku tal-ħażin li predomina fuq kull progress lejn argument konklużiv. Sejdi li argumenta li rappreżentazzjoni satirika tistrieħ fuq stat ta' kriżi sostnut u irriżolt ta' karattri li lanqas biss jarfu ir-rwol tagħhom fiż-żamma perpetwa tal-kriżi. Imqar l-emigrazzjoni mir-raħal Malti għal-Belt Amerikana ma ġġibx kambjament fl-istat ta' kriżi ta' Olet in-Nanna li effettivament iġorru magħhom kull fejn jimirħu il-provinċjaliżmu tagħhom. Il-ġesti diskustanti u vulgari li esportaw magħhom litteralment jikkaġunaw l-arrest tal-azzjoni fid-dinja l-ġdida għax minħabba fl-imġieb eċċentrika tagħhom il-karattri jispiċċaw ikkonfrontati jew arrestati diversi drabi minn aġenti Amerikani tas-sigurtà u tal-ordni pubbliku. Kull darba mingħajr ma jifmu għaliex qegħdin jinżammu milli jissoktaw bl-eċċentriċità, bir-ridikolaġnijiet u bil-vulgarità tagħhom. L-esklamazzjonijiet melodrammatiċi, il-paraguni assurdi u l-evokazzjonijiet superstizjużi huma fost il-vizzi indiġeni u inkorriġibbli li n-narratur ta' Mamo jadotta b'teatralità burleska ngħidu aħna. L-istqarrijiet estravaganti ta' mħabba li Gian Nicol jagħmel lil Garit fit-tieni kapitlu iwebblu lin-narratur jieqaf mir-rakont jiddakkar mill-istess melodramatiċità u jikkonvinċi ruħu wkoll mill-istħajl żbaljat ta' Gajton, l-ispjun li minn għalih qiegħed jara lil Garit titlef xbubita ma' Gian Nicol. F'punt aktar bikri tal-istess kapitlu Gian Nicol kien lissen kliem bħal orwiefen ibilawni, osajjet tifaqqaw u temp ċar li ma ngħidilkomx. Għamel silġu ordomni għaf li Garit naqbad ġebla u nibda nagħti fuq rasi, Garit inħebbek jien. U aktar tard in-narratur jissokta bi kliem li jestendi l-istess reġistru melodrammatiku biex itenni l-istħajjil żbaljat ta' Gajton. Dak li kien wara l-ħajt tal-ġnien sema bħal kliem ieħor jgħid inħallik fuq missierek. Għal dan il-kliem dik ir-ras reġgħet ittawlet minn fuq il-ħajt. X'viżjoni tremenda, kera orribli. Tradiment infami iżjed minn dak li kienet ġibet ix-Xemx, il-ġurnal ix-Xemx. U nur sfrakassat aktar minn ravjula fħalq bidwi li jkun ilu sassija jiġbed iż-żappuna l-sidru u jmur lejn id-dar isiba sħuna fil-platt. Ejnuni o fatati Maltija, ħalli nsib kliem aktar adattat, irbużatu qawwi u ftijaw biex nesprimi dik ix-xena hekk tal-biża'. Fejn hu Karwana r-romanzir? Liema minnhom għax hemm Antonio Manuel Karwana, Arturo Karwana u Francis Xavier Karwana. In-narratur jaf li Garit ma tilfitx bubita u li Gian Nicol mhux jitlaqa' f'wiċċ missiera b'dan id-diżunur. Madana kollu l-esklamazzjonijiet tiegħu dwar il-viżjoni tremenda kera orribli ta' Garit li bħalli kieku tilfetx bubita u lajta tiegħu kontra it-tradiment infami ta' Gian Nicol jiġu intensifikati sal-punt li d-diżunur mistħajjel jingħata priorità fuq skandlu ieħor imxandar tassew fil-ġurnal ix-Xemx. Għajb magħruf li bil-kemm qiegħed jiġi rrakkontat biswit l-istħajjil żbaljat intensifikat bil-paraguni grotteski. Il-ħeġġa tan-narratur biex iwassal il-gravità tal-viżjoni orribli bi kliem aktar adattat, irbużat u qawwi hi parti mill-istess fabbrikazzjoni melodrammatika ta' storja li mhix minnha. Fuq kollox ma hemm l-ebda retorika rpużata fil-paragun gov bejn unur sfrakassat ta' Garit u ravjula sfrakassata minn ħalq bidwi wara jum xogħol. Ma hemm l-ebda ħiel ta' kliem adattat u ftijaw minn narratur żebliħi jevoka l-fatati Maltija, il-protagonisti tal-mentalità superstizjuża tar-raħal, biex jagħtuh il-ħila espressiva li biha jrid kieku jiddeskrivi l-għajb ineżistenti ta' Garit. L-appelli jiġu wara għall-għajnuna ta' kittieba bħal Karwana jissokta bil-melodrammatiċità burleska li eventwalment tiġi banalizzata bil-mistoqsija tan-narratur lilu nnifsu liema minnhom. Din l-istrateġija ta' rakkont fals li jinterrompi, jibbanalizza u jikkontradixxi lilu nnifsu iżda li jiġġenera allużjonijiet inċisivi dwar episodju veru li seħħ tassew banda oħra
ila titħaddem f'ġeneri burleski. Ngħidu aħna fl-almanak satiriku Ingliż tas-seklu 17 li kien ibassar l-impossibbli biex jagħti insinwazzjonijiet opposti dwar dak li hu politikament u soċjalment probabbli. It-teorija klassika tal-plott, essenzjalment Aristotli, tagħti prominenza lil dak li hu probabbli jew neċessarju skont l-iżvolġiment partikolari tal-azzjoni, irrispettivament mill-possibilità storika tiegħu. Iżda n-narratur ta' Mamo jalludi għal probabbiltajiet soċjali u politiċi ta' żmienu mill-impossibiltajiet narrattivi tiegħu, jiġifieri mit-teatralità burleska li bija jipproblematizza sekwenza tal-avvenimenti u jironizza n-neċessitajiet tal-plott. Ix-xettiċiżmu tal-qarrejja f'dak li qiegħed jiġi rakkuntat jissaħħaħ b'interruzzjonijiet awtoriflessivi li n-narratur jagħmel rigward id-diffikultajiet narrattivi li jiltaqa' magħhom. Daqqa billi ammetti li m'għandux ħila jpoġġi l-intensità tal-azzjoni fi kliem adattat, drabi oħra billi jilmenta li s-sensibilità fraġli tiegħu ma tiflaħx tiddeskrivi sekwenza frattarjuża inwettqa mill-karattri, u kultant billi jilaba li hu stess mhux jifhem konnessjonijiet kruċjali bejn uħud mill-avvenimenti jew mill-karattri tar-romanz. Dal-waqtiet awtoriflessivi huma kotrana. Ngħidu aħna, meta n-narratur jiddeċiedi li ma jkomplix isegwi l-insulti reċiproċi bejn żewġ karattri nisa biex ma jeħilx jew ma jinstaramx magħhom. Aħjar naqtaw hawn li ma jkollniex insoddu widnejn għal xi tajjira mantraġġarija u neħlu aħna magħhom bl-ħtija. Jew meta jiċċensura l-kliem vulgari iżda fl-istess waqt jevokah fuq id-nejn il-qarrejja permezz tal-eliżjoni. Hekk irrid, żgur, iż-żiġġ, il-laħwa, il-id, iż. Meta biex jiddeskrivi xena ta' vapur ħireġ mill-portavr, jibda jilmenta li m'għandux l-elokwenza meħtieġa u jipposponi d-deskrizzjoni bit-tama li, ħanikwota, jinqala xi rumanzier Malti ieħor biex jirtokka b'dak il-kliem sabiħ ta' kienet tilha x-xemx ħelu eċċetra. Umbagħad ikompli bil-kumment ċiniku tiegħu intant inkomplu. Meta jilaba li qed jintebaħ wara l-iżvolġiment innifsu tar-rakkont li żewġ personaġġi bl-istess imġiba u karatteristiċi jistgħu wara kollox ikunu l-istess bniedem. Ħanikwota, milli qed nintebaħ għandu jkun immela li dan Mekħmajri huwa dak li rajnih miexi mawlid in-nanna. Meta jammetti li ma jafx jispjega kif azzjoni mitmuma setet qatt twettqet. Ngħidu aħna il-mod kif id-detective Mekħmajri irnexxielu jistaħba ġo xkora. Bla ma jien stess naf ngħid kif. Sena tad-detectives. Meta jqabbel il-funzjoni li l-Maltin joħolqu, il-konfużjoni li Maltin joħolqu f'moħħ Mekħmajri, mal-konfużjoni li hu stess ġarrab wara li qara lil Immanuel Kant arraba darba u fimt li kont għadni ma fimtux. Biex imbagħad ikompli qabbel din id-dbixkila filosofika tiegħu mal-qarrej li ara dawn l-aħħar frażi it-tanta biex jifhem u ma fehmhomx. Is-76 darba matul ir-romanz li n-narratur jinqeda bil-kelma intant użata fil-parti l-kbira tal-każi biex jissokta b'rakkont sospiż b'dawn l-interruzzjonijiet awtoriflessivi jiġdu għaliex il-ġrajja weħda mhix ir-riċetta kompluta tas-satira. U forsi lanqas mi l-ingredjent ewlieni tagħha. U aktar nebbieħa dawk il-waqtiet meta n-narratur jiddramatizza ġrajja inkompleta, iċċensurata, impossibbli jew sempliċiment inkomprensibbli għalih stess, sakemm jibdew ifiġġu probabbiltajiet realistiċi ġodda mill-impossibiltajiet teatrali tiegħu. Jiġifieri inverżjonijiet tal-plott Aristoteljan. Tantu hekk li fejn l-irfel jew l-isfrattu Malti jeskalaw, in-narratur aktar jiffoka fuq is-sensibilità iddisturbata tiegħu stess, ippreżentata bħala vulnerabbli wisq quddiem ix-xena kaotika li qiegħda kemm timmotivah jirrakkonta, kif ukoll tikkommovih wisq biex jagħmel dan. Din il-qagħda tan-narratur tispikka metu li tin-nanna jaslu l-Amerika birisqu l-barka u jinżlu mill-vapur, mument li dwaru jkollu jammetti li lanqas jiflaħ joħlom, aħseb u ara kemm se jirrakkonta. Ajma, lanqas irid biss noħlom li qiegħed insemmi waħda dawk il-kaxxi xkejjer bagolli u xjafek li tagħna kellhom magħhom. Anqas irrid naf kif għaddewhom mid-dwana, x'jimpurtani. Anqas irrid insemmi kif sabu rwieħhom f'Ellis Island, dak ajjat, dak distorbju, dak ġlied, dak tqandil, ja ħasra.
L-interjezzjoni qajma tiffoka l-attenzjoni tal-qarrejja fuq is-sensibilità tan-narratur imweġġa blajjad bid-distorbju bil-ġlied u bit-qandil Malti. U l-aħħar kelma tal-paragrafu hija ħasra tikkonferma dan il-profil emottiv ta' osservatur midrub u simultanjament immeraviljat bil-frattarija li ma jiflaħx iġib quddiem għajnejh. Iżda ċ-ċaħda tar-rakkont anqas irrid naf u l-mistoqsija retorika x'impurtani jinkorporaw ton ċiniku u indifferenti f'nofs l-istess paragrafu. Il-medjazzjoni teatrali tan-narratur titrasmett il-gravità tal-imġiba Maltija billi tinqala l-barra mix-xena kaotika bħala sensibilità mifxula, muġuwa, indifferenti, mimlija ħasra. Li ma tafx kif se tipproċedi. L-esklamazzjonijiet, il-mistoqsija retorika, repetizzjoni akkrescittiva tal-anafora dak tqandil, dak distorbju. U l-paralessi, jiġifieri l-prominenza motija lill-avveniment li jingħad li se jitħalla barra. Dawn l-għodot retoriċi jieħdu post l-imġiba kaotika li n-narratur ma jriċ imqar joħlom. U li fil-fatt ma jirrakkontax. Minflok progress lejn il-peripetea, jiġifieri il-bidla kruċjali fiċ-ċirkustanzi tar-rakkont, jew l-anagnoriżi fil-arfin tal-karattri dwar il-qagħda vera tagħhom fil-plott, ir-romanz ta' Mamo hu miżawt b'waqtiet bħal dawn li fihom ir-reċtar tal-provinċjaliżmu minn narratur bħalli kieku jfur għal ġol medju innifsu tar-rakkontar u jsir aktar evokattiv mir-rakkont interċettat. Kull fejn il-metodu tar-rakkontar isir u nnifsu suġġett tas-satira ta' Mamo, inevitabbilment inħoloq narrattiva fuq in-narrattiva nnifisha. Rakkont autoriflessiv li kif jgħid Williams mhuwiex indeterminat, iżda eċċessivament determinat perspettivi oriġinali u b'mekkaniżmi allużivi. Il-pleonazmu, ir-repetizzjoni bl-ħtieġa tal-istess kunċett f'sensiela ta' sinonimi, hu l-aħjar eżempju tal-istrateġiji autoriflessivi ta' Mamo. Bħal il-karattri provinċjali, pleonazmu jsostni l-istess dinja banali, superstizjuża u assurda. Iżda bħal in-narratur l-istess vizzju diskursiv jibda jinbidel gradwalment f'kumment fuq il-modalità narrattiva nnifisha, sakemm ir-rakkont jibda jirrifletti lilu nnifsu bħala teknika rappreżentattiva bil-merti u d-difetti tagħha. Ngħidu aħna wara l-ewwel paragrafu tal-kapitlu Eġubijiet dejjem, in-narratur iwaqqaf ħeżrem id-deskrizzjoni tal-Odwa sabiħa Amerikana biex igemgem li m'għandux ħila jiddeskrivi eġubijiet bħal din, bil-kapaċità pleonastika u bil-paraguni estravaganti tar-romanzir storiku romantiku. Ix-xewqa li jinqeda bid-defiċjenza letterarja ta' kittieb oħra sabiex ipatti għan-nuqqas tal-elokwenza tiegħu diġà tilħaq il-quċċata tal-ironija mat-tieni paragrafu tal-kapitlu. Nixtieq kieku nur il-dat-temp il-beraħ kif kien, nur il-ġmiel tan-natura, imma l-ħila tonqosna. Għalhekk sejrin inżejnu b'rix ħaddieħor. Nimitaw, nuru l-bidu bħila ta' kif juruh xi wħud mir-romanziera fosthom il-Maltin, ċoe niġu bid-dajsa ta' bil-mod biex nuru l-bżieża banterni. Nitqansħu ftit immela. Mbagħad tibda il-rexta, ix-xemx sultana din liqra ara Manuel Dalodu. Ironikament, il-pleonazmu hawnhekk hija titambar fuq il-ħtieġa imitattiva li fil-prattika diġà qiegħda tissupplixxi lin-narratur bl-istil pleonastiku ta' kittieba oħra. Inżejnu b'rix ħaddieħor nimitaw, eċetera. Iżda waqt ir-reċtar ta' dan il-vizzju letterarju, il-kunċett ta' imitazzjoni jissokta jiġi enfasizzat b'sinonimi oħra li gradwalment jibdlu s-sens tiegħu f'wieħed dispreġjattiv, ċoe niġu bid-dajsa ta' bil-mod biex nuru l-bżieżaq banterni jiġifieri ningannaw b'dera falsa bħal meta tgħid turih id-debba u tqabbiżlu ħmara. Nitqansħu ftit. Sa hawnhekk ir-rakkuntar diġà twarra bħal kollox biex in-narratur juri l-ħila insinwattiva tiegħu fl-użu tal-istess vizzju pleonastiku li bħalli kieku jixtieq li għandu. Fil-proċess in-narratur diġà trasforma l-istil pleonastiku f'satira fuq il-lajma, niġu bid-dajsa, l-ingann, nuru l-bżieżaq banterni u l-isforz żejjed nitqansħu ftit tal-istess vizzju. Il-pleonazmu bħalli kieku jittraxxendi id-defiċjenza pleonastika tiegħu stess b'insinwazzjonijiet ironiċi intarsjati fih. Tant li fissew ma għadux qiegħed jirrepeti u jenfasizza l-istess kunċett ta' imitazzjoni, iżda qiegħed ikkattar il-possibiltajiet anki satiriċi tal-imitazzjoni pleonastika. B'dan il-mod in-narratur joħloq spettaklu burlesk
bid-difetti narrattivi li jilaba li jeħtieġ, waqt li effettivament diġà sorpasshom perspettiva narrattiva ġdida fuqhom, appuntu is-satira, miksuba fl-istess reċtar tagħhom. L-effett hu ta' perspettivi antitetiċi li jitħadmu fl-istess medju diskursiv. L-aġeb ta' romanzier tradizzjonali u l-insinuazzjoni ironika tan-narratur huma tnej prodott tal-pleonazmu, ma l-pleonazmu maħaddem jew b'mod ħażin jew b'mod effettiv. Qed jagħmlu li sinjal li kważi sar il-ħin. Nixtieq fil-ftit ħin li fadal nagħti sekwenza biex tieħdu idea ta' din in-narrazzjoni fuq in-narrazzjoni. Meta n-narratur jistaġeb bil-kwantità ta' figuri eroiċi li qegħdin jipprovdu romanzi ta' Giuseppe Muscat Zopparti pereżempju b'titli eponimiċi, biex imbagħad ibassar titli oħra li għad ifiġġu b'eroj politiċi ta' żmienu. Paolo Xara, Ċejlu Tonna, mbagħad jgħid u xi De Giovanni issa u xi Salafja. Meta b'reġistru raħli jilaba li qiegħed jistaqsi lil qarrej għax għandna kampjuni ta' injuranza bħal Girgor biex imbagħad jistqar li d-bissima li qiegħed jinnota f'wiċċ il-qarrej turi li dan tal-aħħar il-qarrej qiegħed jiftakar f'xi flien mir-raħal. Meta jilaba li għajnejh mhumiex ilaħqu ma' xejriet kollha tal-immigranti Maltin imbarkati fuq il-vapur, ħalli bekk ikollu l-opportunità jiżuffjetta bil-misluta li probabbilment jgħid kellhom f'idinthom xi żgħażagħ. Meta jinseċ id-dum tal-magna tal-vapur ma' sekwenza narrattiva b'tali mod li l-onomatopeja ssir iktar frekwenti mill-kontenut irrakkuntat u l-andament tal-ġrajja jistaġna. Daqskemm jeħel il-ħsieb tal-immigranti minħabba l-istess dum. U hemm ħafna eżempji oħrajn, pereżempju f'menti minnhom anke meta jirrexta jeċċita ruħu b'dak li jantiċipa li se jseħħ li ma jiflaħx ħlief jesklama il-Alla issa tara x'ġej. U nalaq hawnhekk b'dal punt. Jiena li jimmeraviljani f'Mamo huwa li il-lingwaġġ li satirizza ma ċeknux, ma bidlux, ma ċensurax, imma me xi ħaġa ħafna iktar meraviljuża minn di triq li kienet tkun sempliċi. Daħal fih u rreċtaħ sakemm laħaq effett ġdid fl-istess dinja li kien qiegħed jikkritika. Kemm hu faċli li aħna nikkritikaw il-Malti minn perspettiva l barra minnu. Imma Mamo u l-ġenju tiegħu wettqu xi ħaġa straordinarja. Ikkritikaw il-Malti minn ġo fih. Daħlu b'mod burlesk b'żufjettus fil-funzjoni ta' din lingwa u bdew jikxfu perspettivi ġodda fiha. U dan ifisser li l-istess lingwa għandha potenzjal ieħor. U dak il-potenzjal tarfu minn ġo fiha stess, mhux billi toħroġ mir-raħal, imma billi qabel xejn taraf x'inti tagħmel. Wittgenstein qal il-limiti tal-lingwa tiegħi huma l-limiti tad-dinja tiegħi. U Wittgenstein qal ħaġa oħra, meta jiena rrid nosserva lingwa, isni qiegħed fuq dajsa u qed nipprova nibniha waqt li qed naqdef f'nofs baħar. U naħseb dan li rnexxielu jagħmel Mamo. Jibni d-dajsa waqt li fl-istess waqt qed juża u qed jaqdef biha. Grazzi. Grazzi, Dr. Mikallef. Nistinessa l-Professur Ivan Kallus taħdita tiegħu ġrajja kritika. Mamo u dak li ma jinqarax. Grazzi. L-intervent tiegħi joħroġ minn xogħol iktar wiesa li qed nagħmel fuq konċettwalizzazzjoni ta' dak li huwa unreadable, fuq dak li ma jinqarax. Waħda mill-mistoqsijiet li qed insaqsi f'dak ix-xogħol hi what are we to make of unreadable literature? X'hemm xi tajt fuq kitba letterarja li l-qari ma jaħkimix. Nafu li hemm ħafna letteratura kbira u dejjima li fil-fatt ma tinqara faċilment xejn. U hawnhekk il-kwistjoni tad-definizzjoni tajjeb li nħarsuha. L-Oxford English Dictionary li normalment it-tonijiet tiegħu huma neutrali b'mod għall-aħħar studjat, b'mod mill-iktar studjat u bekk fil-fatt huwa kemm unreadable u anke unreadable għall-aħħar, jippermetti lilu nnifsu li kważi jitnerves quddiem it-tifsira ta' unreadable. Jispeċifikanna l-ewwel too dull or distasteful to read, it-tieni illegible through careless or indistinct writing, it-tielet inaccessible to any reader. Ser inħaffef hawnhekk fuq il-paraguni li jistgħu jsiru għal kliem analoġiku fil-sna oħra, kif infisra pereżempju fil-litre fil-Franċiż jew anke fil-Miklem
u Aquilina fejn jidħol il-Malti biex nifoka minn flok fuq ċirkostanza oħra meta l-OED forsi għax nervous qabżitlu. Jinsa it-toqol. It-toqol jitlob ix-xogħol. It-toqol jista' ma jinqarax minħabba li jirrikjedi dak ix-xogħol. Fejn tidħol il-letteratura jitlob li naqraw affarijiet oħra qabel naqraw, jew inkella li naqraw għal darba oħra u li mbagħad nerġgħu bil-modalitajiet ta' rereading li l-kritiku Mattej Kalinescu frisrina tant tajjeb fil-ktib tiegħu fuq is-suġġett. Bekk pereżempju biex taqra u tifhem lil Dante trid taqra kontestualizzazzjonijiet sħaħ qabel tista' taġġarda tajt li avvanzajt fil-infern. Waqt li huwa impossibbli li taqra lil Wallace Stevens jekk ma tippersistix f'qari mġedded spiss. U fuq dik il-bażi ngħaddi għall asserzjoni li hija vitali għal dak li nixtieq ngħid fuq Juan Mamo. Qabel il-modernizmu letterarju, il-kitba ma kienx istrateġizzat dak li ma jinqarax. Bil-modernizmu però il-qarrej sapruħu jitqabad ma' kitba li tikkultiva reżistenza, maħsuba biex tfixkel xi aċċessibilità immedjata. Kif jgħid Robert Kaufman f'Difficulty in Modern Poetry and Aesthetics, hemm kongruenza bejn it-toqol u l-modernizmu. Il-modernizmu f'kelma waħda mhuwiex hemm għal kulħadd. Is-sensibiltajiet tiegħu f'dak is-sens naġġarda li ngħid li huma demokratiċi xejn. U anke jekk ma rridux naċċettaw l-implikazzjoni ta' enormi ta' dak li għadni kemat, jibqa' ċar li l-modernizmu huwa biex ngħidu hekk kult. Allura biex ngħidu hekk trid bil-fors tidħollu fis-sens kollu ta' dik il-kelma u allura trid bil-fors taqra u terġa' taqra dak li ma jinqarax. Nieħu eżempju wieħed biss, Finnegan's Wake, Romance for the Ideal Reader with an Ideal Insomnia, kif kien qal James Joyce. Xogħol li straordinarjament għal-menu f'kotrit bħal tal-lum huwa wieħed mill-kodba li ma jinqrawx li dawk li ma qrawx l-iktar jistħu li ma qrawx. Imma Finnegan's Wake naslu biex nifhmu sewwa Fats Trump mhux ħażin, il-ġibda misterjuża għal dak li bil-kemm jinqara, kif ukoll dak li qed insejjaħlu the readability of the unreadable, kwalità mħadma u strateġizzata anki aktar f'ċerti testi tal-Ulipo jew is-sonetti kombinatoriċi ta' Raymond Queneau jew ir-rakkonti lipogrammatiċi ta' Georges Perec. U qed insemmi dan kollu fil-kuntest ta' ġurnata iddedikata lil Mamo minħabba li parti mix-xogħol li qed niżviluppa hawnhekk qed noħorġu għal Research Network ibbażat Cardiff madwar it-tema ta' Alternative Modernisms, dwar modernizmi alternattivi fejn l-alternattività toħroġ minn xogħlijiet modernisti li jew jiskonvolġu il-mainstream modernista jew li nkella jsibu modi alternattivi kif ikunu modernisti. U naħseb hawnhekk mill-ewwel tinftiem l-importanza ta' Mamo. M'għandix għalfejn ngħid naħseb imma se ngħid xorta li huwa ovvju li Mamo huwa modernista. Irridu nibdew minn hemm f'assunzjoni li min għandu dubji fuqha jista' jmur lejn it-tassonomiji dwar poetika modernista ta' kritiċi bħal Malcolm Bradbury, Peter Nichol jew Michael Levinson biex warabhom. Min se nidħol f'dawn l-affarijiet hawnhekk. B'dak il-fatt huwa sar ixibli wkoll li x-xogħol ta' Mamo kitba modernista sewwa żmien fi żmien modernista jimponi eċċezzjoni fuq il-letteratura Maltija, forsi mhux eċċezzjoni iżolata ma dak huwa diskors ieħor, eċċezzjoni li xejjen ix-xejra li nsibu f'xi lati oħra tal-letteratura Maltija għal asinkronija minn tendenzi iktar miftuħin fil-letteratura internazzjonali u li jekk naslu biex vera nifhmu x'irnexxielu bekk jagħmel Mamo ser insibu li jitfadel tant twil u tqil fuq il-kitba Maltija li l-anxiety of influence biex nikwotaw lil Harold Bloom se tasal biex ħafna kittieba warajh ikollhom għalfejn jimmormraw. U bekk bil-fors irridu nsaqsu, imma Mamo jinqara, imma ta' bilħaq jinqara fis-sens in-nies jaqrawh, fis-sens li ieħor tasal li taqrah, nistgħu nwieġbu u ħallina x'qed taħseb x'inqara jinqara. Lanqas biss qabel illum u ftit ilu qabel ix-xogħol ta' edituri bħal Adrian Grima u Mark Vella kellna testi affidabbli. Kif fil-fatt stajna naqraw l-unreadable f'Mamo jekk bil-kemm kien fidejna biex naqbdew naqrawh kif jitlob. Forsi aħna u nisbħalna naqrajnieh u naqrawh, imma dak huwa fatt li jipprova biss li Mamo bħal ħafna modernisti huwa kult. Il-kult li qed nipparteċipaw fih f'dan il-simpożjum illum.
Għax wara kollox dejjem irridu nsaqsu kemm hemm oħrajn minna li magħhom iċċirkolaw kitbietu. U bekk jekk irridu nimirħu nilqgħu l-isfida li għamlilna Mamo, irridu nammettu ħafna affarijiet hawnhekk jekk il-ġraja Maltija li evokanna tista' twassal ukoll għal ġraja kritika mhux tal-Malti u fil-Malti biss, imma anki kif nemmen għal ġraja kritika partikolari u potenzjalment importanti ħafna fit-teorija letterarja u fil-letteratura komparattiva. Ngħid għalija qed nipprova nilqa' dik l-isfida fuq bażi ta' mistoqsijiet li qed inħalli bħalissa għan-network fuq Alternative Modernisms. Li qed nipprova nagħmel hawnhekk u li mmur għall-qalba ta' waħda mir-raġunijiet għaliex Mamo jista' jitfana f'ġraja kritika li tista' tagħti xejriet oħra mhux biss l-istudju tal-kitba Maltija ma wkoll mingħajr ma naraw kbir il-kritika letterarja li f'sens ħafna iktar wiesa li wassalna aħna l-uliet ta' dak li sawar u li forsi qed nibdew nifhmu il-bot sew minn fejn qed nitilqu llum iktar il-bot mill-Amerika forsi lejn konċezzjoni aħjar tal-post tagħna f'dak li xi kultant jissejjaħ world literature. Imma biex naslu hemm naħseb li rridu nibdew mhux biss bl-ammissjoni tal-penetrazzjoni limitata tal-letteratura Maltija, suġġett li ktibt fuq u band oħra li mhux se nirrepeti hawnhekk illum, imma li fil-fatt nivalorizzaw l-opportunitajiet ħsieb penetranti fih dan il-kritika letterarja li dak il-limitu jippreżentanna. Bekk hemm bżonn daqsxejn ġenerożità u immaġinazzjoni fi ħsibijietna, daqsxejn tħaddin tal-potenzjalitajiet tal-limitu u mhux biex ngħidu hekk resentments fil-konfronti tiegħu. Dan l-aħħar kif ktibtu wkoll f'postijiet oħra, naħseb li dawn il-kwalitajiet qed joħorġu sew u b'mod sabiħ. U Mamo jagħtina bażi suprema oħra għal dan, l-iktar minħabba l-kontradizzjonijiet tagħna li joħorġu mill-Malti tiegħu maħsub biex jaqbad id-demotiku imma li ħafna drabi jispiċċa ironikament nieqes mill-perspikwità, b'mod li nsibu fih raġuni wara raġuni biex naqraw għal darb'oħra jew li ma naqrawh xejn, li ma mmorrux ninsew xi jgħidilna l-awtur stess b'ton inqas neutrali ferm minn dak tal-OED fit-tmiem minn Anna Venut. Mela aqra werġa' aqra dan il-ktieb inti li fidejk ġi u hekk għandek dejjem tifhmu aktar minn qabel, titaxxaq b'dak li kien u b'dak li hu, titaxxaq b'dak li ma qrajtx f'omrok qabel. Issa inti li qrajt jekk trid tgħidilna u fija għalik għajdilna jekk ma tridx għamel kif jogħġbok. Titaxxaq b'dak li ma qrajtx f'omrok qabel. Donnu Mamo lemaħ mill-ewwel l-isfida li jippreżentanna. Imma jekk Mamo jiswa xi ħaġa kif nemmnu kollha li jiswa, irrid bil-fors jinqara minn mhuwiex Malti. Inkella l-ġraja letterarja u kritika li jiftħinna tispiċċa mitfuqa lura Malta bħallu lit li pinġinnu. Jonqsinna ġraja ta' tradizzjoni mela, imma wkoll għax ma rridx nitkellem fuq dak illum, tkellem ħafna tajjeb Dr. Albert Gatt fuq dak is-suġġett, imma rridu nitkellmu wkoll fuq ġraja kritika fejn napprezzaw li għall-iskopijiet li jipprofilu ruħhom hawnhekk quddiem il-letteratura internazzjonali Mamo u aħna bilkemm ma nsibux ruħna fil-pożizzjoni tal-letteratura u post u ġens apokrifu bħal dawk li jilmaħ darba n-narratur tan-novella Tlon u kbar Orbis Tertius ta' Jorge Luis Borges fejn kitbiet li tfaċċaw darba ma jerġgħux jinstabu f'allegorija hemmhekk ta' xiġri fil-konnessjoni bejn dak li jafu bih ftit u dak li ma jinqarax. Forsi l-aktar kittib modernist li għandna fil-letteratura Maltija bekk l-iktar kittib imsawwar, forsi anke mingħajr ma kien jaf fuq estetika tal-unreadable huwa letteralment moqrif titwisq b'mod li ġiel spekulazzjoni fuq il-konundru ta' kittib forsi kbir li forsi se nibqgħu qatt maħna tassew se nintebħu bih. Il-proċess tan-nebħa f'kuntesti ħafna iktar mifruxin mill-qata' hawnhekk allura hija l-ġraja kritika li rridu naħdmu għaliha. Imma biex nifhmu l-isfida aħjar rridu nifhmu l-ieħor, the other, kif tħobb tfakkarna teorija letterarja, waqt li naċċettaw f'nebħa oħra li naħseb li skonvolġenti ferm li fil-fatt l-ieħor huwa aħna. Insemmi ktieb ta' Derrida li ma nistgħux ma nsemmuhx hawnhekk li ma non-linguisme de l'autre, li ser nikkwotah bil-Ingliż mhux għas-sentenza minnu li jaf kulħadd, jiġifieri I only have one language, it is not mine, imma minflok din is-silta inqas magħrufa fuq dak li ma jinqarax. The miracle of translation does not take place every day. There is at times a desert without a desert crossing.
And that perhaps is what today, certainly, but already in Western mediatization, indeed on the very highway of the ongoing globalization of public space, one calls unreadability. What then are the chances of such a discourse against its unreadability? Innotaw hawnhekk it-tifsira ta' unreadable li l-OED lanqas ixomma. So il-forma ta' unreadability li tibqa' opaka għal kulturi ta' remediation fis-sens ta' J. David Bolter u Richard Grusin fejn testwalitajiet li ma jinqarawx huma d-deżert metaforizzat imma anke d-deżert innifsu. Allura x'ikun ifisser li wieħed jikteb test speċifikament fuq dak li jirreżist il-qari, it-tradizzjoni, il-perspikwu, kif ukoll il-ftuħ għal readability u remediation, b'mod li hu nnifsu iżomm il-valuri tat-toqol tal-estetika modernista li Robert Kaufman jitkellem fuqha. Derrida jpoġġiha tajjeb. Are you then promising me a discourse on the still readable secrets of unreadability? Will there be someone to hear it again? Inżidu nsaqsu, kieku jkollna dak id-diskors, ser ikun hemm xi ħadd biex jaqrah, biex jerġa' jaqra? Le, probabbli ma jkunx hemm. In-żmien twil naħseb fuq din il-problema u ġraja kritika li bħal donni nara toħroġ hemmhekk mill-isfida li jilmħu hemmhekk b'mod differenti ħafna kemm Mamo kif ukoll Derrida. Nilmaħ test kritiku li l-lingwa tiegħu ma jaqra u ma jismaħħa ħadd jew kważi ħadd. F'ħolma Maltija ta' test u ġraja kritika li ħadd ma jkun jista' jaqlib għal lingwa oħra għax ma tinqalibx, għax hija preċiżament miktuba fuq dak li ma jinqarax u ma jinqalibx, b'idioma li ma tinqarax u ma tinqalibx stess. It-tip ta' test mela bħal glossary ta' John P. Levy jew the telephone book ta' Vital Ronell. Forsi pereżempju dan il-ktieb jista' jkun kummentarju fuq the monolingualism of the other fl-istess waqt li jkun fuq Mamo bħala l-modernista li l-iktar jista' jeżemplifika s-singolaritajiet li joħorġu hemmhekk. Ktieb mela li ħadd mu ser jkollu għalfejn jaqra, ħadd mu ser jindenja jaqra. Ktieb li ma jidirx, ma jinqarax fuq dak li ma jidirx u li ma jinqarax. Impossibbli għalhekk imma anke ktieb anki irresistibbli, alternattiv miġnun. Inħoss li jekk fimt xi ħaġa dwar Mamo u l-ġraja kritika li jarħina fiha, irrid nipprova nsawru dan il-ktieb li mhux se jaqra ħadd, nesperimentaħ u dawn huma l-ewwel żewġ paġni tiegħu fi screenshots ta' draft tiegħi tiegħu. Grazzi. Grazzi, Professur Kallus. Mela, għanna ftit ħin mhux ħażin għad-diskussjoni mhux min jixtieq. Passoltu, mhux biss da suġġett, imma il-kelliema jiċċitawni minħabba li joħolqu sitwazzjonijiet u diskors eċitanti immens, provokattiv. Xtaqt naqbad jekk ma jimpurtax ma dak li qal Prof. Kallus fuq l-unreadability. U għandi domanda. Xina naħseb illi jekk se nastrattaw lil Ġwan Mamo mill-kunċett ta' klassi soċjo-ekonomika ħanpoġġuh f'bozza illi ma naħsibx li jitijaw. Il-konnessjoni ta' xogħol ta' Ġwan Mamo trid tkun integrament, organikament, f'sens gramscian mal-klassi il-baxxa, mal-klassi tal-ħaddiem. Ma nistgħux nifirduhom fl-analiżi anki ta' analiżi ta' kritika letterarja u analiżi tal-istorja tal-letteratura. Allura l-unreadability fl-opinjoni tiegħi huwa ħammur ftit il-bot minn Derrida ukoll ħadd tiġi astratta jekk naqsmu u noħolqu d-dikotomija għax l-unreadability tmur fl-interess tal-ħsibijiet dominanti. Hija dominazzjoni ta' ċertu ħsieb li tagħmel ħsieb ieħor unreadable, fil-fatt mhu unreadable xejn. Gorky, Ġwan Mamo, Steinbeck, imma s-soċjetà ħaġġenna nemnu li huwa unreadable biex tifridna minn dan l-approċċ klassista u sovversiv. Għalija l-letteratura għandha tkun sovversiva. Ovvjament, il-ħsibijiet tal-klassi dominanti
għandha interess li ngħidu iva. Dawn huma unreadable u għaw jidħol anki l-kunċett Heideggerian l-ubli li nipprovaw ninsew m'għandniex bżonnhom daw l-idejat sovversivi mela nattuhom. Ġifieri naħseb importanti li npoġġu meta nanalizzaw il-Ġwan Mamo anke fuq dan il-ħsieb. Ma rridx indum ħani qafhem għax għandi ħafna kummenti ma mbagħad nista' forsi niddiskutuhom. Nixtieq li jkun hemm ċerta forsi reazzjoni. Le, mingħajr dubju, fil-fatt naqbel ma' ħafna affarijiet li tajt. Naħseb l-unreadability ta' test li nħobbu ngħidulhom bħala unreadable qabel semmew illum mal-Arme u Joyce u hekk. Joħroġ pereżempju jekk nieħdu l-Joyce, waħda mir-raġunijiet li wieħed jista' jgħid li huwa unreadable u li f'Ulysses qabad il-lingwa ta' Dublin b'mod mill-iktar awtentiku imma l-bixra li ta' tista' ikollha xejriet meta wieħed jaqra li mhux mill-ewwel taħseb li qed taqbad dak li forsi naħsbu li huwa awtentiku. U forsi biex niddiskutu l-punti li qajjem tinti rridu immorru għall-essej ta' Lukax fejn jitkellem fuq is-psikopatoloġiji modernisti. Jiena m'iniex ngħid li l-unreadability ta' Mamo toħroġ minn affarijiet li m'għandhomx jaqsmu mal-realtajiet mal-art. Naħseb fil-fatt aspetti kbar minn dik l-unreadability joħorġu minn għax qatt ma nataw espressjoni qabel. U kif nafu hemm m'hemmx modernista wieħed biss illi għandu arti fejn dal-għodu semma l-verisimili u l-verizmu joħroġ b'mod qawwi. Però huwa veru wkoll li naħseb dak li qed tajt jiena naċċettaħ totalment u nistgħu nirreferu għal tradizzjonijiet kritiċi twal u kbar biex anke nsaħħuh. Però naħseb hemm il-periklu liħor min-naħa l-oħra mbagħad illi jekk niffukaw fuq dawk ir-realtajiet soċjorealistiċi ninsew elementi u dimensjonijiet oħra tal-qari ta' Mamo. Affarijiet li pereżempju aċċennaw għalihom b'mod differenti imma naħseb b'mod ċentrat tajjeb kemm Bernard illum fit-talk tiegħu u anke Adrian meta kienet jitkellem fuq oratorija x'kienet il-frażi l-estażi tal-oratorija illi dak wkoll huwa element modernista u naħseb irridu nżommu f'bilanċ iż-żewġ trends. Jiextaq ngħid ħaġa fuq għax fil-paper il-propja li ma qrajtx kollha, biex nipprova nidħol ftit fiha di, jiena ħaġa li vera taffaxxinani ġus fuq Mamo hi kemm hu kumpless. U kemm għandu faċċatat differenti li mhumiex faċċatat bħalli kieku, faċċatat mhix metafora tajba, hu kumpless. U hemm realtajiet fih illi ma tistax tispjegahom u tqedhom formula waħda. Pereżempju, dal-għodu konna qed nitkellmu, ftit ilu konna qed nitkellmu fuq id-dialett u l-attitudni lejn id-dialett. M'hemmx dubju illi Mamo juża id-dialett biex iwaqqa' għaċ-ċajt lil min qed jitkellmu. Fl-istess ħin, waqt li qed pratikament jikkundanna d-dialett billi jużah, fl-istess ħin jurik passjoni lejn id-dialett. Footnote twila ħafna illi ma kienx teżisti fil-verżjoni tal-84 imma ovvjament fil-verżjoni oriġinali qiegħda hemm. Hemm passjoni mhux spjegata imma preżenti daqs kull passjoni oħra. Illi turi, illi qalbu qiegħda anki fid-dialett. X'irrid ngħid? Huwa awtur illi pereżempju fl-istrateġija narrattiva tiegħu l-istrateġija narrattiva tiegħu kieku jien ma nqedix kontra il-qalb li tħabbat favur min qed ibati u anki d-disprezz biex ngħidu kollox, lejn min
supposta li ma tallimx. Il-ħaġa l-oħra rrid ngħid u nieqaf hija din. Għal min forsi ma jafx daqshekk ix-xogħol ta' Mamo, ma nixtieqx li n-nies joħorġu minn hawn ġew bl-impressjoni li hemm Mamo wieħed. Fis-sens illi f'perjodi differenti ta' ħajtu, Mamo naħseb li kienet ixaqleb lejn tendenzi, idejat, ideoloġiji differenti. Ġifieri mod il-Mamo tal-1913 li tkellmet fuq Anneliese li ppubblika 3 poeżiji li kien għadu ħireġ mill-ħabs, li kien influenzat ħafna minn Manuel Demek. Mod il-Mamo ta' meta kien l-Eġittu, mod il-Mamo ta' żmien meta miet Demek, u mod il-Mamo ta' dar romanz 20 sena pratikament wara dawk il-poeżiji. Jien naħseb ġifieri diffiċli kważi tirrikonċilja sa ċertu punt il-Mamo ta' l-Annej Ormi u l-Annej Zejtuni u il-Mamo illi iwaqqaċċajt il-festi u tradizzjonijiet anki tal-għana ta' 20 sena wara. L-ikbar dis-services ta' nagħmlu l-Mamo ikun li nirriduċuh, però fl-istess ħin jiena jekk nara konferenza bħal di ma tqanqalx konflitti, nibda ngħid isma' aħna maħniex naħseb nittrattaw sew il-Mamo, għax Mamo huwa kumpless u l-kumplessità titlob naħseb jiena anki perspettivi profondament differenti minn xulxin. Waqfuni, waqfax nibqa' għaddej, żgur. Le mhux tiċċajta ġifieri. Le, nixtieq nikkwalifika kemm li qaliva u kemm li attinti. Minix ngħid li bil-fortuna naraw l-Mamo buċ wieħed. Żgur li le, l-komplessità hija u profondi immens, profondi. Is-sabiħ li nixtieq nipprovokaw u Mamo lija huwa eżempju li qed tintuża lingwa biex tbiddilna kif għandna naħsbu. Issa il-kontenut tagħha kważi għal dan l-argument partikolari mhux importanti, ġifieri, żgur li ħajtkellem kontra dialett bl-imħabba li għandu dialett. Għax dik se tipprovoka bidla fil-structures of thought tiegħi. Qed qajjimni bix-xokkijiet, mhux biss biex jirredikola, ma ir-redikolaġġ qed narah iktar f'termini ħanajtek ta' kurbe fil-pittura illi qed jużalek kontenut ta' redikolaġġ. Imma biex joħloq il-possibilità li hemm lingwa oħra u hawnhekk naraħ il-Finnegan's Wake jien ġifieri illi mhux biss il-problema tal-modernist fis-sens m'hemmx narrativa eċetera l-klixxe skola, imma qed ikisser il-mode of thinking dominanti ix-xinu l-kontinent, għax jista' jkollok il-kontra, jista' jkollok bniedem qed jużalek is-social class content, imma jitkellem b'lingwaġġ antik illi ma jkunx assolutament ma jkunx, anzi jkun qiegħed iktar jifavorixxi il-klassi dominanti għalkemm il-kontenut mhuwiex, u hawnhekk il-Mamo ovvjament narah fil-kontrappożizzjoni tiegħu. Grazzi. Xtaqt mistoqsija lill-Professor Kallus fuq meta kien semma il-Barrani mat-test ta' Ġwan Mamo. Jista' jkun illi forsi il-Barrani peress li mhuwiex Malti u ma jafx il-mentalità ta' Malta u kif kienu jgħixu l-Maltin qiegħed fi żvantaġġ għal Malti meta jiġi biex jaqrah dan it-test. Naħseb iż-żvantaġġ realistikament hija hemm. Jiena għalhekk meta tkellem Albert, illum għalhekk saqsejt il-mistoqsija mbagħad fil-fatt tkellimna fuqha u naħseb hija ħaġa li toħroġ minn kull test forsi ta' ċertu toqgħol li jkun tradott. Illi inti ma tridx titraduċi speċjalment jekk m'hemmx awareness qawwija tal-letteratura li minnha ħireġ it-test. Inti għalhekk trid titraduċi ħafna drabi fil-critical apparatus tat-text stess affarijiet li jgħinu l-qarrej jorjentaw ruħu jinnaviga dak it-test, pereżempju publisher bħal
Collins Harville illi jippubblikaw ħafna letteratura internazzjonali għall-Ingliż jagħmlu għażla f'ċerti testi li ma jipprovdux dak il-critical apparatus, f'testi oħra jipprovduh. Jiġifieri naħseb li nitraduċu t-tekst irid ikun followed up bit-traduzzjoni ta' ċertu tradizzjonijiet ukoll. Domanda jista' jwieġibha Dr. Kallus jew Dr. Mikallef. Dr. Kallus ikkonċeda li Mamo jista' insajħulu kittieb modernist. Imma meta tqis li l-elementi kollha li tkellimt fuqhom tajjeb inti, l-autoironija, l-intertestualità, strateġiji oħra li marbuti ma' dik li ngħidu l-metafiction, mhux veru, ġifieri anke pereżempju dibattitu ma' strateġiji stilistiċi, dibattitu ma' ġeneri oħrajn, eċetera, eċetera. Fid-dawl ta' kollu, nistgħu anke nimbuttaw ftit iktar l-argument apparti modernist, insejħulu wkoll postmodernist, jew nkun qegħdin nesaġeraw wisq imbagħad. Jiena, Mario, onestament, il-valur ta' daw id-definizzjonijiet ma narax fil-kelma, daqskemm f'dak li qiegħed tagħmel, jiġifieri naħseb jiena jekk tkun Eraklitu fil-Greċja klassika tista' tkun postmodernist. Il-punt li naħseb li qed joħroġ ħafna anke minn id-diskussjoni minn dak li qal Ġużi huwa dan, u speċjalment dak li qal Adrian huwa dan. Il-ħila li kellu dal-awtur illi il-multipliċità ta' perspettivi li joħorġu kultant anke minn kelma waħda jagħmilhom simultanji. Jiġifieri, int ma tistax taqra kelma oħra b'mod lineari għax kull kelma tieħdok f'konnotazzjonijiet vertikali wkoll. U għalhekk ġibt l-eżempju tal-pleonasmu li essenzjalment huwa difett, imma li Mamo jirrex taħsal punt li jibdlu jitrasformaħ waqt li għaddej il-pleonasmu jitrasformaħ f'mertu, f'suġġeriment autokritiku fuq in-narrattiva nnifisha. U met inti tiġbed l-attenzjoni lej il-medju innifsu iktar milli il-kontenut, inti diġà tħalt f'dinja lingwistika ġdida. Inti diġà tħalt f'livell ta' perċezzjoni ġdid, waqt li l-lingwa għadha għaddejja. Jiġifieri jien naħseb il-kapolavur tiegħu huwa illi waqt li qed jagħtina dal-perspettivi, il-lingwaġġ raħli ma waqafx jiżżufjetta bih. Imma iż-żufjett fidej Ġwan Mamo għandu jkollu tifsira verament profonda. Żufjett ifisser ukoll f'ċerta mumenti sempliċement nara possibbiltajiet ġodda minn pożizzjoni ġdida fuq il-lingwa li qed nuża. Issa dak huwa postmodernizmu, dak huwa l-kapaċità modernista li inti tara l-istess oġġett minn perspettivi u pożizzjonijiet differenti. Dak huwa il-ħila li titkellem u fl-istess waqt tmeri dak li qed tgħid, mhux għax tħobb tkun kontradittorju, imma għax tħobb ħafna pożizzjonijiet f'salt. Tara l-istess kunċett minn angoli differenti. Jiġifieri tħalli jien naf, tħalli l-gajton għaddej bil-lingwa tiegħu, taqbad il-lingwa tiegħu, tuża, u fl-istess waqt li gajton għaddej b'dil-lingwa, inti tibda tagħti pożizzjonijiet differenti lil qarej tiegħek minn fejn jinnota l-possibbiltajiet lingwistiċi. Imma ma naħsibx illi huwa awtur li għandna indejquh għal perjodu jew titlu. Ċertament jekk il-mistoqsija tiegħek hija hemm possibbiltajiet postmodernisti f'Mamo jiena ngħid li iva, żgur li hemm. Li hemm elementi
proto-postmodernisti per eżempju fuq li tinanna venut naħseb li mhix diffiċli wisq biex tippruva jekk wieħed jieħu poetics bħal dawk illi preparaw Linda Hutchin jew Brannick fuq x'inhu l-postmodernizmu, ġifieri dak huwa eżerċizzju li wieħed jista' jagħmel. Forsi diskors ieħor interessanti hu jekk nistabbilixxu li hemm dawn l-elementi ta' tendenzi ta' movimenti kbar letterarji f'Mamo. L-implikazzjonijiet imbagħad tal-letteratura Maltija f'sens iktar wiesa' x'inhuma. Dik għad ma ħsibx daqshekk fuqha, irrid naħseb iktar fuqha, imma naħseb hemm sfida hemmhekk għalina kollha.